Il-Prim-Ministru Joseph Muscat deskriva li l-Malta pala oważi ta' tama u prosperita ekonomika. Dan għamlu meta kienet jihu sem fil-45 simpozju tal-Universita ta' St. Gallen fil-Svizzera bit-tema Proudly Small. Fisser kif Malta tinsab f'żona diffiċli fil-Mediterran. Fitra tramuntana em konflitti ekonomiċi fil-wat li fin-nofsinar em mitraġedja umana. Iżda meta jkun hemm il-problemi in-nies ifittxu oasi u dak li Malta. Il-Prim-Ministru għalli il l-idea ta' gżira zajra tista' tinbidel f'pajjiż boċejan kbir u l-potenzjal tal oċejan għadna ma nafux. Tal-eżempju ta' kif il-Kummissjoni Ewropea dbassar li Malta u l-Irlanda, żewġ pajjiżi żar, se jkollhom l-ikbar tkabbir ekonomiku. Ekonomija ma tikbirx waħda. Tikbra xi ħud deċiżjonijiet anke jkunu deċiżjonijiet iebsa u trid toħodhom mod malajr u fil-ħin. U l-lum f'dan is-seminar kont ma' nies li huma kompetituri tagħna. Ġifsens f'dinja globalizzata ma rridux inħarsu bħala kompetizzjoni nis il-ġirin immedijati ma id-dinja jad-dinni kompetu fid dinja kolla. U dawn jgħalċlu, dawn jihdu d deċiżjonijiet dawn huma kompetittivi ħafna, u ħna rridu naraw kif nkunu kompetittivi maħħom. Fi diskussjoni ma' l-Prem-ministru ħadu semu kol il-Prem-ministru tal-Izlanda, Sigmundur Davjogun Lakson, il-Ministru tal-Affarijiet Baranin tal-Gana, ħanatete il-gvernatur ta' Delaware Jack Markel u d diskussjoni il-vici ċermen tal-Goldman Sachs International Lord Griffiths. awnek għamet u il-kwistjoni tal-immigrazzjoni. Bil-Prim-Ministru jfisser kif fil wazz li wieħed għandu jihu sip l-aspet ekonomiku kompetittif mandu xie warrab dak umanitarju. Wieħed għalek jittama li dak li ġideċis Kunsill Ewropew issa jibda jissarraf hemm numru ta' pajjiżi li ġabdew u lassi militari tagħhom biex jieħdu sem fis-salvataġġ, ma salvataġġ huwa biss immedjat, tieni pass li huwa li wara kriminali u t-tielet pass huwa li konna bija sikura.